Is-sibt komplew iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Karnival bil-qofol tagħhom seħħew fil-Belt Valletta hekk kif sfilati tal-karrijiet tmexxew tul Pjazza San George u Pjazza Tritoni. Saret ukoll il-qarċilla bejn l-4 u s-7 ta' filgħaxija miktuba mill-awtur famuż Trevor Zara li hija drama satirika stil tipiku tal-Karnival Malti li timita Teach. Net News mar il-Belt Valletta fejn staqsa l-tfal dwar il-kostumi tagħhom u dwar l-opinjoni tagħhom tal-Karnival. Ma tgħidilna daqsxejn ta' xi inti libsa? Ta' Spanjola, ta' zebra, ta' qattus propja. U għal xi deċidejt il-vest ta' qattus u mhux ta' kelb ngħid jien. Il-mami. Nassum li jogħġbok ħafna l-Karnival, għal xi jogħġbok għasek? Għax huwa żmien fejn tista' titbellaħ u tagħmel tugos. Għax ifhem inħobbu l-Karnival u dis-sena ma stajniex nislu x'aħna nislu fil-Karnival ukoll u ddeċidejna nittilgħu saw. Mela tgħidu li daqsxejn x'intom libsin. Jiena ninja. U inti? Cheshire Cat. Alright, u għal xi deċidejtu tilbsu hekk? Għax ninja jogħġbuni. U inti? Għax Alice in Wonderland versa bieħ. Iċ-ċelebranti tal-Karnival ma kienux imxekla minkejja li t-temp is-sibt kien ftit jew wisq imsaħħab briħ qawwi li tellef xi ftit iċ-ċelebrazzjonijiet. L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali wissa li r-riħ għandu jibqa' b'saħħtu sa 8 ta' filgħaxija iżda wara se jbatti fil-qawwa tiegħu. Rapporti tat-temp qed ibassru li jaf tagħmel xi ħalbiet tax-xita iżolati tul il-jum tal-Ħadd. Il-Ħadd mistennija terġa' ssir il-qarċilla parata tal-karrijiet ġewwa l-Ħamrun u anke l-Belt Valletta kif ukoll sfin kompetittiv fejn il-kompetituri ser ikunu qed jingħataw l-opportunità sabiex jippreżentaw il-kreazzjoni artistika tagħhom bil-kostumi u l-koreografija tagħhom stess.